Nhar il-ġimgħa 16 ta' Jannar, il-Partit Laburista fil-Kottonera Sports Complex se jfakkar is-sitt Senator Robert Abela bħala Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista. L-attività se tinkludi spettaklu mill-isbaħ li tibda fis-7 ta' filgħaxija. Il-qofol ta' din l-attività jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru. Dwar it-tħejjiet ta' trasport, One News tkellem ma' Graziella Brinkat, is-Segretarja tal-Kumitat tar-Rabat fejn tatna l-aħħar dettalji. Konna rispons tajjeb ħafna fejn jidħol it-trasport. Fl-istess waqt inħeġġeġ anke sħabi tal-kumitati lokali ta' lokalitajiet oħra biex jagħmlu dan l-istess li qegħdin nagħmlu aħna bħala lokalità tar-Rabat fejn jagħmel it-trasport għall pubbliku biex ikun jista' jattendi għal dan il-masreli ta' 6 snin mit-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela. Huwa rrakkomandat li l-coaches u l-minibuses tal-kumitati lokali jiġu mid-direzzjoni ta' Ħażabbar. Nhar il-ġimgħa se jkun hemm ukoll uffiċjali tat-Transport Malta li se jidderriġu traffiku fl-inħawi.